L-MEP Laburista Thomas Bajada ma jridx imiss mal-kasserju ta' sieħbu Daniel Attard, skandlu li qed ikun investigat mill-Pulizija Belġjana b'riżultat li tneħħietlu l-immunità parlamentari. L-iskandlu ta' korruzzjoni tal-Huawei jinvolvi allegat tixħim ta' assistenti u anke MEPs fil-Parlament Ewropew permezz ta' rigali li jinkludu vjaġġi u inviti regolari għall-lob tal-futbol biex minnaħa tagħhom dawn jinfluwenzaw deċiżjonijiet politiċi li jaġevolaw interessi kummerċjali fuq livell Ewropew. Fil-bidu ta' din il-ġimgħa l-MEP Laburista Daniel Attard ikkonferma li mar jara logħba futbol tal-Europa League fi private box ta' din il-kumpanija. Waqt il-partita kienu semmewlu s-suġġett Huawei u wara aċċetta li jiltaqa' magħhom bl-investigaturi jorbtu dan il-każ ma' potenzjal ta' tixħim fuq l-istituzzjonijiet Ewropej. It-tlieta l-MEP Alexa Ġussaliba ħareġ u għal Daniel Attard iżda min-naħa ta' Thomas Bajada kien hemm biss skiet assolut la wieġeb id-domandi tagħna u lanqas għamel xi forma ta' dikjarazzjoni jew stqarrija fuq il-midja soċjali. Aħna saqsejnieh fost oħrajn jekk jikkundannax lil Daniel Attard u jekk hu qatt aċċetta dawn it-tip ta' rigali. Staqsejnieh ukoll jekk iltaqax mal-kumpanija Huawei kemm ilu MEP. Iżda Thomas Bajada baqa' ma weġibx.